Il-prezzijiet tal-ikel jinsabu fl-ola livelli tagħhom sa mill-1990. Hekk ikkonferma l-ġurnal tal-General Workers Union l-għada li s-Segretarju Ġenerali tal-istess Union Josef Buġeja kien ikkwotat minn gazzetta lokali jesprimi tħassib tiegħu dwar l-isfidi li qed iġib magħha l-oli tal-ħajja. Fil-fatt Buġeja qal li l-Union li jmexxi tinsab inkwetata sew dwar din il-kwistjoni tant li se tkun qed titlob laqat mal-Prim Ministru Robert Abela f'indikazzjoni ċara min-naħa tiegħu li l-Gvern għandu jindirizz aħjar l-oli tal-ħajja. Issa l-ġurnal tal-General Workers Union ikkwota rapport tal-FAO, l-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Ikel u l-Agrikoltura, li wera kif l-aktar prodotti mill-qutin minn żieda fil-prezzijiet huma ċ-ċereali u l-laħam. Skont l-FAO, il-prezzijiet tal-ikel olew bi 17.9 punti perċentwali minn frar għal Marzu, fil-waqt li l-prezz tal-qamħ ola bi 19.7% fl-aħħar xahar. Ir-rapport juri wkoll żidiet fil-prezzijiet ta' prodotti oħrajn tal-ikel bħat sokkor li żdied b'6.7%, il-laħam b'4.8% u l-prodotti tal-ħalib b'2.6%. F'din l-aħħar kategorija ta' prodotti għalkemm iż-żieda fil-prezzijiet tista' titqies bħala waħda żgħira meta mqabbla bejn frar u Marzu. L-FAO tinnota kif meta mqabbel ma' Marzu tas-sena li għaddiet il-prezzijiet olew bi 23.6%.